Kien fit-8 ta' Diċembru tal-1854 meta l-Papa Piju IX definixxa d-domma tal-Immakulata Konċizzjoni, dikjerazzjoni li tajt li Marija ġiet imnisla maquda ma' Alla bla teba ta' dnub oriġinali. Iżda Bormla ilha mill-1584 taħt il-patroċinju tal-Konċizzjoni u għalhekk mhux ta' bxejn li d-devozzjoni lejn il-Madonna hija kbira u tinħass f'kull rokna tal-belt. In-nies bdew jinġabru fil-Knisja mis-7 ta' filgħodu biex isibu postom għal paninġirku li beda aktar minn satin wara ma kienx hemm fin ta' qalabra. Għalina l-Bormliżi, il-Festa tal-Immakolata, tfisser kollox għalina, fejt muri, immorru aħna. Il-festa hija kollox għalija, naħdmu għalija sena sħiħa, hija l-lom tagħna, l-Konċizzjoni, u jiena nħares liha speċjalment jiena fil-diżabilità tiegħi. Il-kuraġġ li ttini huwa kbir u naf li tisma' li dejjem għadda kollu nitloba. Il-Bormliżi jħobbu din il-festa u tarom biħġarhom u tarom fil-novena jiġu kmieni ħafna l-Knisja pakkjata mimlija. Baqgħet il-festa sabiħa. Kulħadd tħares lejn il-Konċizzjoni, Bormla nsejħula l-om tagħna. Nħobba ħafna, niftakar f'ommi, tkun nsemmu bilha kienet toxa. U l-attemp permetta ġmielu wara l-qudiesa kulħadd irħiela għall-marċ. Normalment ma jkunx b'nazzi bħallum, u l-lum qed ingawdu għaw. Ftit mi kollox li ta' merba teħbib, niġġonjaw naqru aħna, samorru niklu, jispiċċa l-marċ, ma toħorġu għal-lejla l-festa. Sabi ħafna, meta jkun martemp ikun ikra, meta jkun il-bnazzi ikun sabiħa. Sal-bira stess kien hawn kull mawż armat. Dal-għodu jum il-festa sebħu jtellaw il-bandalori u l-pavaljuni sassa stess, valdiri, titta prezza x-xogħol li jagħmlu. Ma jkun hawn sħanu ħafna tidlik, jew ħafna briju u ħafna armar. La festa differenti, għandek l-aspett reliġjuż, soċjali, kulturali, u allura naħseb illi tagħmilha festa unika għall-gżejjer tagħna illi għandha l-elementi tradizzjonali tal-festa, imma naħseb illi ma tilfitx il-raġuni oriġinali għalfejn iċċelebraw dawn il-festi. Il-forte tagħna huwa ġewwa it-Tempju Majestus ta' Marija Immakulata li tiġi omna għalhekk inkantawla bil-qalb kollha beltna. Rajna nies li jifrekwentaw kull okkażjoni li kena fil-Knisja, pero dis-sena xaġa eċċezzjoni. Daħqinna t-temp u bħalma gawdejna fil-Knisja, qed ingawdu bħalma tistgħu taraw għaw barra wkoll. Fil-għaxija, il-festa tilħaq il-qofol tagħha bil-proċessjoni bl-istatwu tal-Konċizzjoni mat-toroq Bormliżi.